F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ salvu għat-tard. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li aħna jkollna l-biża tal-isem qaddis tiegħek, imma wkoll li dejjem inħobbuh għax inti qatt ma tċaħħad mit-tmexxija tiegħek lil dawk li twettaqhom bi sħiħ f'imħabbtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Slaten. Fid-9 sena tas-Sultan Sedekija fil-10 xahar, fil-10 tax-xahar, Nabukadnossor Sultan ta' Babilonja tela għal Ġerusalem u l-eżerċitu tiegħu kollu. Waqqaf il-kamp qudiema u tella ħajd dawra mejt magħha. U l-belt damet magħluqa f'assedju sal-11 sena tas-Sultan Sedekija. Fir-4 xahar fid-9 tax-xahar, meta l-ġuħ kien qabad jaħkem sewwa sew fuq il-belt u ma kienx hemm aktar ħobs għan-nies tal-pajjiż, infetħet tiċrita fis-swar tal-belt u s-sultan bis-soldati kollha miegħu ħarab bil-lejl billi jgħadda mill-bieb ta' bejn żewġ ħitan li kien jagħti għall-ġnien tas-sultan. Waqt li l-Kaldin kienu jdawru l-belt minn kull naħa u qabad it-triq tal-Araba. Is-soldati tal-Kaldin telquha wara s-sultan u qabduh fil-wita ta' Ġeriko fejn l-eżerċitu kollu tiegħu tferrex il-bogħod minnu. Is-sultan qabduh u ħaduh riballa għand is-sultan ta' Babilonja u dan għatawlu sentenza. Lill-uliet Sedekija qatilhom qudiemu stess u lil Sedekija għamieħ rabtu bil-ktajjen u ħadu Babilonja. Fil-5 xahar, fis-7 xahar, kienet id-9 tas-sena tas-Sultan Nebukadnossor, Sultan ta' Babilonja. Nebuzaradan, kmandant tal-asses uffizjal tas-Sultan ta' Babilonja, daħal Ġerusalem. Ħaraq it-tempju tal-Mulej u l-palazz tas-Sultan u d-djar kollha ta' Ġerusalem u kull min kien fadal mill-poplu li kien baqgħu fil-belt u dawk li kienu ċedew u għaddew masqal Sultan ta' Babilonja, il-bqija kollha tan-nies, il-kmandant tal-ases ħadhom il-koll fl-eżilju. Il-kmandant tal-ases ħalla lil xi ħud minn fost il-fqar tal-pajjiż biex jaħdmu l-oqsma ta' dwieli u r-raba. Il-kelma tal-Mulej. Ngħidu flimkien dejjem niftakar fik Ġerusalem, dejjem niftakar fik Ġerusalem. F'xatt ix-xmamer ta' Babilonja hemm għadna bil-qiegħda u bkejna, aħna u niftakru f'Sijon mas-siġar tal-luq tagħha dendilna ċ-ċetri tagħna. Dejjem niftakar fik Ġerusalem. Għax hemm dawk li jrassruna, talbuna ngħinulhom xanja, dawk li jaksuna stennew minna għana ta' ferħ, għannulna bil-għana ta' Sijon. Dejjem niftakar fik Ġerusalem. Kif nistgħu nagħmlu għanja tal-Mulej fard barranija, tibbis li jgħidilleminija jekk qatt ninsa lilek Ġerusalem. Dejjem niftakar fik Ġerusalem. Alleluja, alleluja. Kristu refa' fuqu id-djufija tagħna
u tabba bil-mart tagħna. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Kif kien nieżel minn fuq il-muntanja, folol kbar marru warajh. U resaq fuqu wieħed lebrus, inxteħed qudiemu u qallu: mulej, jekk trid tista' tfejjaqni. Ġesu metti jdu fuqu, messu u qallu: irrid tkun infejjaq. U minnu fih ġismu indaf bil-lebra. U qallu Ġesu: qis li ma tgħid il-ħadd, iżda muru ruħek lill-qassis u għamel l-offerta li ordna Mosè biex hekk tagħti xhieda li inti fiqt. Il-kelma tal-mulej. Fiduċjużi fl-imħabba tal-Missier li batilna lill-ibnu biex ifejjaqna mid-dnub tagħna. Din hija l-lebra. Il-lebra fil-Vanġeli hija simbolu ta' dnub li jkisser u jfarrak il-bniedem. Kejja għalhekk aħna wkoll irresqulu il-mulej it-talbiet tagħna. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek biex jew tistedinna għall-indiema. Aħna wkoll nemmnu fil-bxara tajba, nitolbu. Eħles mill-jasar lil dawk li huma mjassrin mill-ħażen tagħhom. Għati jiddawl lil dawk li mhux qed jaraw il-verità li twassal għas-salvazzjoni, nitolbu. Farraċ il-imniktin, għati s-sabar lil morda, ipprovdi li kelli l-minu bil-ġuħ u għati jislim tijek lil kulħadd, nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija tkompli tbierek u tqaddes il-familji tagħna, nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet personali tagħna. Mulej Alla tagħna, inti kollok tieba u ħniena u ma tridx il-mewt tal-midneb, iżda li jindem u jgħix. Naddafna minn kull tiġġis tal-ħażen. Int li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li sejrin nofrulek u għamel bil-qawwa tiegħu nissaffew biex nofrulek qalbna mimlija imħabba kif toġob lilek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mimwieled minn Marija Verġni. U għatem ir-rida tiegħek
u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ora tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qudussija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imserda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Magħżul Anton, l-Isqof Mario u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla s-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtik, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżda jitkellmu waħda, ħaruf tkun fejn. Nqumu bil-wifqa ħalli jista' dak kollha li ħajjitqarblu jirrispondu flimkien ammen. Min mhux se jitqarben jibqa' bil-qiegħda biex hekk is-saċerdot jgħaddi u jwaslilkom l-Ewkaristija. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu.
Inti mulej ġeddidna u tajjixna bil-ġisem qaddis u d-dem għażiż ta' ibnek. Fil-ħnina tiegħek nitolbuk biex niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bla qiegħda niċċelebraw bil-qima f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Siedna. Ngħidu tliet Ava Marijiet lil-Omna Marija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.